Il-Gvern se jagħti mal-1,000,000 lil Għaqda Hospice Malta li toffri servizz bla ħlas lil pazjenti b'mart mentali u lil qrabathom. Bekk l-Għaqda se tkun tista' tibqa' toffri servizz ta' kura minn professjonisti għal pazjent kif ukoll għajnuna psikoloġika lil qraba tal-pazjent. Kif spjega l-manager ta' Hospice Malta Kenneth Delija. Min-naħa tagħna kull sena għandna madwar 1300 familja li jieħdu dan is-servizz. Apparti is-servizzi mediċi għandna wkoll servizzi ta' psikologu, ta' social worker, ta' complementary therapist, ta' day therapy unit, numru ta' servizzi firxa kbira. Illi dawn ħajkunu grazzi għal dan l-agreement ħajkun qed jgħinna ftit biex intaffu mill-ispiża tagħna. Aħna servizzi tagħna huma kollha b'xejn, il-pazjent ma jħallas xejn, allura niddependu fuq il-servizz l-għajnuna tal-Gvern u ta' donazzjonijiet minn il-pubbliku biex is-servizz jibqa' ta' kwalità għolja. B'dan il-ftehim il-Gvern se jagħmel tajjeb għal aktar minn 7,000 siegħa fis-sena ta' għajnuna psikoloġika u għal aktar minn 10,000 siegħa fis-sena għal kura professjonali. Il-Ministru Michael Falzon spjega li din hija l-ewwel darba li dan il-Ministeru se jgħin finanzjarjament lil Hospice Malta. Iżda spjega wkoll li 8 ftehimiet oħra li suppost skadew is-sena li għaddiet ġew imġedda. Dawn ikopru firxa wiesa ta' servizzi fosthom counselling fil-komunità u għajnuna għal min hu mirkub mill-vizzi. Il-kooperazzjoni tal-Gvern ma' dak li huma NGOs hija kbira u għandna impenn qawwi ħafna. Biżżejjed ngħid li minn l-2013 bis-somma ta' 3 miljuni din is-sena qed nitkellmu dwarha tellajna dik is-somma għal 17 miljun. Mhux biss komplejna naħdmu fuq il-PSPs li kellna, il-partnerships li kellna, imma talli nnexxinna wkoll inżidu oħrajn ġodda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.